Raġel ta' 27 sena meqrendi jinsab fil-periklu tal-mewt wara li sofra ħruq estensiv f'inċidenti li seħħ fil-kumpless tan-nar ta' Santa Marija ta' Qrendi. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar. Mill-istħarriġ li sar mill-pulizija jirriżulta li r-raġel kienet jimla t-tappijiet bil-kulur. Għal xi raġuni dawn ħadu n-nar bil-konsegwenza li r-raġel sofra minn ħruq f'wiċċu, daru u f'sidru fejn it-tobba ċertifikaw li qed isofri minn madwar 70% ta' ħruq f'ġismu. Ir-raġel ittieħed l-isptar b'ambulanza fejn ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Dak il-ħin fl-istess kumpless kien hemm il-licensej tal-kamra huwa ma sofra ebda ġrieħi. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat tal-Assa Antinivella li ħatar diversi esperti sabiex jgħinuh fl-inkjesta. Il-Pulizija tad-Distrett immexxija mis-Superintendent Sandro Gatta għaddejja bl-investigazzjonijiet fuq dan il-każ. Bħalissa fil-kumpless tan-nar qed jinħadem xogħol għall-festa ta' Santa Marija illi tiġi ċċelebrata fil-Qrendi fil-15 ta' Awwissu.